Kitbiet, dikjarazzjonijiet jew diskussjonijiet pubbliċi dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia issa ġew projbiti mill-qorti. L-imħallef Edwina Grima ta' din id-deċiżjoni tard il-ħamis wara nofsinhar kif ordnat lis-sit news.mt biex ineħħi videoblog ta' Manuel Delija mill-paġna tiegħu ta' Facebook. It-talba biex is-sit tal-aħbarijiet jiġi sanzjonat tresqet mill-avukati ta' Jorgen Fenech. News.mt niżżel il-filmat b'nota li tajt li qed jagħmel dan taħt protesta u qed jesploraw mal-avukati tagħhom x'azzjoni għandhom jieħdu. Fil-blog Manuel Delija ddiskuta deċiżjoni kontroversjali li fiha l-istess imħallef kienet ordnat lil Lovin Malta biex tneħħi partijiet minn intervista mal-avukat Jason Azzopardi fejn kien sostna li Fenech kien l-uniku moħħ fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. L-intervista ta' Lovin kienet tikser ordni preċedenti tal-qorti illi l-ebda evidenza sottomessa fil-kasu li kienet meqjusa inammissibbli mill-qorti ma kellha tiġi pubblikata u ssir referenza għaliha fil-pubbliku. Issa fl-aħħar digrit tagħha l-imħallef Grima użat is-seta' mogħtija lilha mill-kodiċi kriminali biex tipprojbixxi sa tmiem il-proċeduri tal-qorti kitbiet kemm jekk stampati u anke le u dikjarazzjonijiet jew diskussjonijiet pubbliċi fuq il-medja tax-xandir u l-medja soċjali dwar dan id-delitt u l-persuna akkużata bir-reat. L-unika eċċezzjoni huma rapporti ta' proċeduri tal-qorti. Tliet irġiel George De Giorgio, Alfred De Giorgio u Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu bħalissa qed jiskontaw sentenza ta' ħabs wara li ammettew l-involviment tagħhom fir-reat. Tnejn oħra, Jamie Vella u Robert Agius, qed jiffaċċjaw proċeduri kriminali illi għadhom għaddejjin wara li ġew mixlija li provdew il-bomba. Jorgen Fenech qed jistenna li jgħaddi ġuri b'rabta ma' dan l-assassinju.